Mill-fondi Ewropej għal perjodu 2014-2020 hemm 132 miljun li se jkunu investiti fir-riżors uman. Għal dan is-Segretarju Parlamentari Ian Borch meta kien qiegħed jitkellem f'laqgħa pubblika dwar l-użu ta' dawn il-fondi. Il-Gvern qiegħed jipproponi illi mill-132 miljun li għandna mill-Fond Soċjali Ewropew dawn ovvjament ħajkun investiment dirett fuq ir-riżors uman, fuq in-nies u fost l-oħrajn tal-inqas 26 miljun għandhom imorru favur inċentivi sabiex jinħolqu impjiegi ġodda, mod partikolari dawk li llum isibuha diffiċli sabiex jidħlu fid-dinja tax-xogħol, kif ukoll anke nkomplu nħarġu il-workforce illi diġà għandna sabiex l-industrija tkompli tkun aktar kompetittiva. Is-Segretarju Parlamentari Borch ħeġġeġ lil dawk preżenti biex jersqu l-quddiem bi proposti u proġetti u żied li hu perswas li l-fondi investiti se jgħinu lill-Gvern jilħaq il-miri tiegħu. Lill-membri tal-industrija għalilhom li permezz ta' dawn il-fondi mhux biss jistgħu jtejbu r-riżors uman fih danhom iżda wkoll il-produttività tagħhom. 717 miljun euro tal-Fond ta' Koeżjoni u tal-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali se jkunu qed jiġu allokati fuq 11 il-prijorità. Fost dawn hemm ukoll ir-riċerka u l-innovazzjoni, is-settur tal-ICT u l-ambjent. Għall-laqgħa ta' diskussjoni attendew għadd ta' rappreżentanti ta' qdiet mhux governattivi, entitajiet governattivi u anke persuni oħra interessati fis-suġġett. Il-laqgħa ta' konsultazzjoni li jmiss se ssir nhar it-tnejn li ġej 2 ta' Ġunju l-imġar Għawdex.